mulej għazil 72 oħra u batom 22 qablu f'kull belt u post fejn kien se jmur u qalilhom il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lill-pup. Ġesu jgħidulhom biex ma jieħdu xikel biex ma jieħdux flus biex jieħdu sand li wieħed u libsa waħda. U dan biex huma jafdaw fil-providenza ta' Alla. Però fl-aħħar Ġesu jgħid dettall partikolari li nixtieq li neqfu ftit fuqu. Ġesu jgħidilhom biex ma dawk in-nies li ma jilqawhomx jitilquhom u jfarfru t-trab minn saqajhom bħala sinjal kontrihom. Hekk x'jista' jfisser għalina dan? Ġesu qed jgħidilna li huwa qed jagħmel l-almu tiegħu biex jisejħilna lejh. Ġesu qed jibatilna l-messaġġi tiegħu permezz tal-oħrajn, permezz tal-kelma li nisimgħu fil-quddies f'xi omelija f'xi qari tajjeb. Imma kemm il-darba naraw dan il-ġid tal-mulej f'ħajjitna u aħna nibqgħu għaddejjin. U jibqa' jsejħilna. Imma meta aħna ma nilqawhx, huwa wkoll ikollu jiffarfar it-trab mis-sand li tiegħu minn saqajh. Jiġifieri li jpoġġi r-responsabilità fuqna. Għalhekk l-istedina f'dan il-Vanġelu għalina hija li nkunu attenti għal din il-kelma li l-mulej jagħtina permezz ta' diversi modi biex aħna nozzuha u fl-aħħar mill-aħħar mill-aħħar li nistgħu nwettquha. Il-paċi magħkom.